Soluzzjoni tal-Ministru ta' Trasport u Traffiku Aron Farrugia biex jelimina it-traffiku illi kostantament jum wara liħor sija wara oħra l-poplu Malti jispiċċa jistaġna fih hija l-introduzzjoni tal-bus lanes. Sosna dan f'intervista mal-Journal Times of Malta fejn stqarr li l-poplu għandu qudiemu għażla jew illi jibqa' fil-karozza moħal fit-traffiku jew juża trasport pubbliku illi huwa stess qar illi mhux puntwali minkejja l-introduzzjoni tat-tal-linja b'xejn u l-flus kbar li ntefqu minn flus il-poplu. Tajli llum realment jien jekk inqum fil-għodu ndeċidi isma' immur bil-karozza ix-xogħol jew immur bil-public transport. Ngħidlek li d-deċiżjoni hija diffiċli għaliex mhuwiex reliable. Is-soluzzjoni tkun il-bus lanes. U nieħdu id-deċiżjoni koraġġuża li nesploraw il-bus lanes li jistgħu jiddaħlu bil-mod ta' ġifri jiena jaħseb tiegħi jew anke mal-esperti nitkellmu pereżempju tidħol il-ħadd fil-bidu. Għal darb'oħra, il-Ministru Farrugia njora l-kollox il-fatt li traffiku f'pajjiżna huwa prattikament il-ġurnata kollha fejn mhux biss persuna tispiċċa mblukkata wara serbut karozzi fil-ħinijiet ta' filgħodu iżda wkoll wara nofsinhar u kmieni fil-għaxija. Iżda Aron Farrugia bħal donnu jrid jagħti x'jifhem li traffiku f'pajjiżna huwa biss fis-sigħat ta' filgħodu u insista li għalissa dik irid jindirizza billi fost oħrajn it-trakkijiet ta' deliveries joħorġu fis-sigħat bikrin ta' filgħodu u mhux meta kulħadd ikun sejjer lejn ix-xogħol daqs li kieku huma biss il-problema għal din l-isfida. Ta' filwaqt l-istqar illi ma jistax ikun illi kulħadd ikollu appuntament l-isptar fl-istess ħin ta' filgħodu. Nistgħu niflatinjaw dak is-70,000 karozza għax inti l-peak hour titkisser, dawn huma d-diskussjonijiet. Pereżempju l-isptar, l-outpatients. Nistgħu ikunu ħin differenti flok kollha fis-7 ta' filgħodu. Meta kollu bosta ħarġu jmeru lill-Ministru meta fil-fatt mhux veru li kulħadd ikollu appuntament l-isptar fis-7 ta' filgħodu u li diġà l-appuntamenti jinsabu mqasmin. Meta mistoqsi kif se jsolvi din il-problema ta' traffiku fl-aħħar mill-aħħar u insista illi ilu biss 10 xhur responsabbli minn dan il-Ministeru. Jiena li sirt Ministru 10 xhur ilu f'dal portafoll. X'għamil fl-aħħar xhur fuq it-traffic. Tistaqsil ħafna nies xejn. Flimkien ma' traffic baqa' jiżdied. Iva, ħara. Din l-statement li għamilt inti, wis probabbli kont tagħmilha lill-Ministru kollha ta' qabli. Bost esperti saħqu li dan it-traffiku kollu deskritt bħala ġungla minn diversi nies imqabbla ma' xena ta' survival of the fittest fejn toħroġ u ma tafx x'ħajsir minnek qed qabbad lil diversi sewwieqa ansjetà kbira. Matul il-2022 pajjiżna ra 25 fatalità fit-toroq Maltin fil-waqt li fl-ewwel 22 jum tal-2023 diġà kellna żewġ fatalitajiet oħrajn.